Jikber id-diskwit f'kull livell tal-Partit Laburista, mill-Gabinett tal-Ministri għall-Grupp Parlamentari Laburista għal-livelli ta' tmexxija u anke fost id-delegati. Dan kif issa qed joħroġ aktar biċ-ċar li kienu l-Membru Parlamentari Ewropew Sajru Sengerer u d-Deputat Randolph De Battista li mħuħ wara l-istrateġija ta' Roberta Bela li jiddaħħal l-abort f'pajjiżna, fatt li ġie żvelat mill-ġurnal In-Nazzjon. Nies qrib ferm tal-Ministri li tkellmu mar-ġurnal In-Nazzjon qed jitolbu lil Roberta Bela sabiex jagħti spjegazzjoni dwar il-mottiv vera tiegħu li jdaħħal l-abort f'Malta, xi ħaġa li ma kinitx imwiegħda fil-programm elettorali tal-Partit Laburista u fil-fatt kull darba li qabel l-elezzjoni l-istess Roberta Bela kien mistoqsi dwar dan is-suġġett huwa dejjem sostna li gvern immexxi minnu qatt ma jilleġiżla favur l-abort. Is-sorsi li tkellmu mal-istess ġurnal staqsew għaliex Roberta Bela għażel li jġib din il-qasma fil-Partit Laburista bl-aktar mod kapriċjuż u lil min verament rid ipattija jew iwassal messaġġ b'din il-leġiżlazzjoni li l-poplu ma jaqbilx dwarha. L-istess sorsi rrimarkaw kif Sajru Sengerer kien fost il-folla żgħira li barra l-Parlament iċċelebrat il-vot tad-deputati Laburisti li vvutaw favur l-emenda fil-kodiċi kriminali. Bin-Nazzjon tippubblika l-uċuħ ta' dawk kollha li fil-Parlament ivvutaw favur. Minkejja dan il-vot fi stadju tat-tieni qari, Ministri u deputati tal-Labor li tkellmu man-Nazzjon qed iwissu li din l-istorja mhux se tieqaf hawn u li Roberta Bela qatt irid iħallas prezz għoli għal dak li qed iġelhom jagħmlu.